Fl-aħħar evalwazzjoni tiegħu tal-istrateġija fiskali, il-Kunsill Fiskali Konsultattiv Malti laqa l-fatt li matul is-sena li għaddiet għat-tieni sena konsekuttiva ntlaħaq surplus fiskali. Il-Kunsill qal li s-surplus fiskali li jammonta l 3.9% tal-prodott Domestiku Gross kien sostanzjalment ikbar minn dak mistenni. Għalli dan wassal għal tnaqqis tad-dejn bħala proporzjon tal-prodott Domestiku Gross, pass iktar maġġel għal 50.8% sal-aħħar tal-2017. Fid-dawl ta' dan il-Kunsill ikkonferma li fl-2017 kien hemm konformità sħiħa mar-regoli fiskali mfassla mill-Patt ta' Tkabbir u Stabbilità u l-att dwar ir-responsabilità fiskali. Għalli regola tad-dejn ġiet rispettata minħabba li l-proporzjon tad-dejn mal-prodott Domestiku Gross kien ferm inqas mill-limitu ta' 60%. Spjega li f'termini strutturali il-qagħda fiskali kienet aħjar mill-objettiv ta' bilanċ f'terminu medju għal Malta. Il-Kunsill ħeġġeġ lill-Gvern sabiex jibqa' viġilanti u jkompli jsegwi mill-qrib ix-xejriet fin-nefqa sabiex ma jkunx hemm ċaqliq mill-miri fiskali għas-snin li ġejjin. Għalli twettiq tal-pjan fiskali tal-Gvern li l-Kunsill kien diġà kkunsidra bħala plawsibbli u aċċettabbli, jiżgura li bejn l-2018 u l-2021 ir-regoli fiskali jibqgħu jiġu mħarsa. Fl-istess ħin qal li l-politika fiskali għandha tkun waħda li twassal għal sostenibilità tal-finanzi pubbliċi. F'dan ir-rigward il-Kunsill ġibet l-attenzjoni għal valutazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea illi fil-każ ta' Malta filwaqt li hu pożittiv illi hemm riskju baxx għas-sostenibilità tal-finanzi pubbliċi fil-perjodu qrib u dak aktar medju, hemm riskju medju fuq medda aktar twila ta' żmien. Sostna li x-xenarju fit-tul jidher inqas favorevoli fid-dawl ta' nfiq ikbar fuq pensjonijiet, is-saħħa u l-kura tal-anzjani meta jitqies l-aħħar tbassir demografiku.